Madwar 200,000 persuna f'Malta iħossuhom weħidhom f'xi punt f'ħajjithom. Dan joħroġ fi studju li sar mill-Fakultà Tisjieħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta li sar l-ewwel darba fl-2019 u reġa' sar din is-sena wara sentejn ta' pandemija. Mill-ewwel stħarriġ li sar 3 snin ilu għal dak li sar dan is-sajf żdiedu l-persuni li esprimew elementi ta' solitudni. Dan l-istudju xjentifiku sar fost Maltin tal-fuq minn 11-il sena. Dwar dan tkellimna ma' dekan tal-fakultà l-professur Andrew Azzopardi li spjega kif hemm diversi fatturi li jistgħu iwasslu għas-solitudni bħal problemi ta' saħħa mentali, pressjonijiet fuq il-post tax-xogħol jew mill-familja u problemi fir-relazzjonijiet, iżda mhux biss. Jiena naħseb però waħda mill-ikbar problemi hija li qed nitilfu s-sens tar-ritwal. Ir-ritwal li niltaqgħu, li nsibu ħin nitkellmu, li nkunu nafu minnu ma' neighbors tagħna, li nitkellmu ma' tal-grocer għax issa tmur supermarket titfa' l-affarijiet u ġiri għal barra. Dawn l-affarijiet kollha li kien ikollna dal-inkontru għax il-bniedem għandu bżonn ikun ma' xi ħadd il-ħin kollu, intilef on the way. U minħabba fek dawn il-momenti ta' disperazzjoni ta' dwejja ma jkunx ċans li niflaxxewhom barra mis-sistema. Il-professur Azzopardi saħaq li wasal iż-żmien li nsibu mezzi ġodda fi żminijiet tal-lum ta' kif ikollna dawn ir-ritwali li jżommu lil bniedem f'kuntatt man-nies u li jħossu parti mill-komunità. Hemm biżżejjed evidenza li turi li din ix-xu li għandna bżonn nieħduha bis-serjetà u nindirizzaw b'mod konkret. Il-pjanijiet huma li dan l-istudju jibqa' jsir kull 3 snin biex ikun hemm stampa ċara ta' realtajiet fis-soċjetà Maltija u jkunu jistgħu jiġu maħsuba inizjattivi li jagħmlu sens għaż-żminijiet li nkunu fihom. B'hekk b'mod konkret jiġu mejjuna dawk li jħossuhom weħidhom.